Mijiet ta' raba u ħbieb inġabru fil-Knisja Arċipretali ta' Ħażebuġ sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil Eliza Buħaġar. Iċkejkna ta' 10 snin li tilfet ħajjitha f'inċident ta' traffiku viċin Popeyes Village nhar il-ħamis li għadda. Eliza Buħaġar twildet il-ħamis 30 ta' April tal-2009 bint Joseph u Rachel Buħaġar. Hi kienet tattendi l-iskola St. Joseph tal-Blat tal-Bajda u kienet fil-5 sena. Eliza kienet deskritta bħala tifra ferriħija, attiva, tħobb il-ħajja, sportiva, mimlija enerġija u mħabba. Il-karatteristika prinċipali tagħha kienet it-tannieqa li kienet tħobb tagħti lil kull min tiltaqa' miegħu, tannieqa mimlija għoża u mħabba. Kliema kien ħelu, kif tpoġġih kien jirnexxiela tħoll il-qalb ta' kulħadd. Eliza kienet tapprezza r-rigali kollha tal-ħajja u dan kien rifless fit-talb sabiħ ta' ringrazzjament li kienet tikteb. Eliza kellha mħabba speċjali lejn l-annimali, kienet tħobb tqatta' ħafna ħin ħdejn il-baħar. Il-kant kellu wkoll post speċjali f'qalb it-tifla ta' 10 snin. Iżda fuq kollox kien it-talb l-aktar ċentrali għal ħajja tagħha. Qalba kienet qalb ħelwa, umli mimlija b'Ġesu u sikwit kienet tisħaq jien ta' Ġesu. Eliza eċitu bisħiħ għax kien propju kollu diġà imnaqqax u mniżżel fis-sima. Litra Ewkaristija u enerġija. Litra L, libertà u ilwien. Litra I, imħabba u inizjattiva. Litra S, sensitività u simpatija. U litra A, altruizmu u apprezzament. Bosta studenti raba u għalliema ddiskrivewha bħala tifla dejjem bitbissima fuq fomma, qalba tad-deb u studenta eżemplari. Balliem tagħha saħansitra ddiskrivija bħala role model. L-istess kif intqal fl-omelija tal-funeral. Eliza meqjusa bħala eżempju mhux biss lil tata Ampara iżda għal kulħadd. Għal din l-aħħar tislima kien hemm preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, personalitajiet distinti, numru sabiħ ta' studenti tal-iskola St. Joseph, tfal tal-Scouts u sħaba ta' sfin fost ħafna oħrajn.